jeżisti dlam u jeżisti d-dawl. U nistgħu ngħidu li d-dawl u d-dlam huma distinzjoni maġġuri tal-umanità kollha. Għaliex kull bniedem jew qed jammar f'wieħed inkella jinsab fl-ieħor. Min mixi fid-dalma ma jafx fejn hu sejjer u eventwalment ħajspiċċa ħażin. Għall-kuntrarju ta' min mixi fid-dawl, triq tiegħu hija mdalma u mhux ħajtfixkel. Issa meta qed ngħidu li xi ħadd fid-dlam aħna m'aħniex qed infissru biss illi dal-persuna għad ma rafx jew ma rax jew ma femx il-verità, ġifieri mhux biss qed ngħidu xi ħadd fid-dlam ma nfetħux għajnej ruħu ħanajtek biex jara l-verità mhux biss, imma li xi ħadd ikun fid-dlam ifisser ukoll li għadu jammar fid-dnub, li għadu taħt il-ħakma tal-ħażen. U għall-kuntrarju allura dawk li jingħidu jinsabu fid-dawl huma dawk illi infetħulhom għajnejhom u raw fehmu l-verità, irċevew il-grazzja, emmnu fil-mulej Ġesu u rċevew maħfra ta' dnubietom li tinsab fih. Kull darba li xandar l-Evanġelu, kif għadna, kemm esperjenzajna, jiddi id-dawl. Kull darba. Għaliex Ġesu Kristu li huwa l-qalba tal-aħbar it-tajba huwa id-dawl veru. Huwa d-dawl tad-dinja. Huwa d-dawl li ġi propjament sabiex kull min jemmen fih ma jibqax fid-dalma. Kull darba li d-dawl jiddi jitlob minn daw kollha li qegħdin jisimgħuh rispons. Jitlob minna rispons. Fil-fatt xi wħud kull darba li jiddi d-dawl jilqgħu id-dawl jaħadnu l-messaġġ tal-Evanġelu jindmu u jemmnu imma oħrajn le. Jibqgħu jirrifjutaw id-dawl u jippreferu jibqgħu fid-dlam. Id-dawl joboduh billi jridu jibqgħu jipprattikaw il-ħażen u jgħixu fid-dnub. U għalhekk nistgħu ngħidu li kull darba li jxandar l-Evanġelu, kull darba li jiddi d-dawl isir il-ħaq, isir ġudizzju. Allora permetti li nistaqsikom u nistaqsikom mod personali int kif weġibt għad-dawl li jidda fuqek illum u forsi fil-passat. Għaliex jekk għadek qed tirrifjutah, nitolbok u nistiednek biex tindem u temmen fil-mulej Ġesu u tara li immedjatament kif tagħmel hekk inti tkun trasferit imċaqlaq id-dominju ta' dlam għas-saltna ta' Sidna Ġesu Kristu l-maħbub tal-Alla. Imma ma ninsewx distinzjoni oħra. Hemm distinzjoni importanti oħra li tifret lil daw kollha li huma fid-dawl. Xi wħud reqdin fid-dawl u oħrajn imqajmin fid-dawl. X'ħasra li Kristjan li għadda mid-dalam mad-dawl issa jinsab rieqed fid-dawl. Alla qajmu mill-mewt spiritwali taħ il-ħajja u jew reġa' raqad, reġa' għalaq għajnejh. Minflok attiv, minflok imħeġġeġ, minflok mimli bil-ħajja entużjast, issibu spiritwalment indifferenti, indolenti, mitluq, għażżien, aljenat u medi bil-ħwejjeġ tad-dinja. Law impenjat f'xi servizz jew ministeru jew attività tal-Knisja li attendi regolarment fil-laqgħat tagħha, la jfittex li jimmatura u jinbidel biex isir disċiplu aħjar u allura la jitlob, la jaqra l-kelma tal-Alla, la jimmedita fuqha, la qed iservi lil ħutu b'mod regolari, la qed jimpenja ruħu f'evanġeliżmu b'mod personali jew mal-aħwa fid-dawl. Imma rieqed. Hija oħt illum int fejn tinsab? Fejn tinsab? Fid-dlam? Fid-dawl? Fid-dawl imma rieqed? Jew imqajjem. Qiegħed fejn qiegħed il-mulej Alla jgħidlek illum stembaħ, rieqed u qum mill-imwiet ħajiddi fuqek Kristu.